Wara li nhar it-tnejn iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri waqqa l-libell li fetaħu stess kontra d-deputat nazzjonalista Simon Busuttil, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ppreżentat lill-Speaker tal-Kamra mozzjoni fejn qed titlob lill Prim Ministru Joseph Muscat jagħmel dak li hu dmir tiegħu u jerfa' responsabilità politika billi jneħħi minnu fih lil Keith Schembri mill-pożizzjoni li għandu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-mozzjoni tajt li Keith Schembri għamel diversi tentattivi kemm nhar it-tnejn kif ukoll qabel biex ma jxidx fl-istess libell li fetaħu stess minkejja stqarrijiet li hu kien se juża l-libell biex inħaddaf ismu. Tfakkar li Keith Schembri msemmi f'emails li indikaw ċar li kien se jirċievi fondi minn 17 Black u MacBridge u li minkejja diversi opportunitajiet li kellu qatt ma ta' spjega dwar dawn il-fatti inkwetanti, aktar u aktar meta wieħed iqis il-pożizzjoni pubblika tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li nhar it-tnejn il-Prim Ministru falla milli jkeċċi lil Keith Schembri minkejja talba tal-Oppożizzjoni biex jagħmel dan u minkejja li din ir-responsabilità politika tiegħu. Responsabilità politika lill Prim Ministru fil-Parlament meta jiena staqsejtu u issa jagħmel stqarrija ministerjali wara biċ-ċar mhux li ma jafx tfisser imma li ma jridx jerfa' responsabilità ta' dik it-tifsira għax qed jipprova iħawwat lin-nies billi jgħid isma' għax dan hemm proċeduri l-qorti. Hemm dik li hija responsabilità kriminali jew ċivili, ġudizzjarja ċertament fil-qrati tagħna, però hemm ir-responsabilità politika. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni se tinsisti li l-mozzjoni tiġi diskussa b'urġenza, iżda mhux se tiqaf hawn. L-Oppożizzjoni se tkompli tiġġieled biex turi lil dan il-Gvern ta' dak li hu biex fl-aħħar dan il-pajjiż jerġa' jibda jissaffa. Jakkumpanjaw lil Adrian Delija fil-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius u l-Wip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar.